Għalina l-Maltin, al il-xar ta' novembru, mod partikolari l-ewel ħadd ta' xar, iġor miħaw rabta sinifikanti. il memorja ta' dawk il qraba u l ħbibtana tagħna li ħallewna u għaddew għal-ħajja ta' dejjem. Matul dan il-xar b'mod mod partikolari, il-ċimiterji jkunu mimlija bin-nis, li morru jżuru l-oqbra fejn hemm mitfuna il qraba u l ħbieb L-atmosfera ta' silenzju l-insibu fi ċimiterji tkun miksura biss minn xi tisfira ta' xi għasfur jew inkella mit-talb li sira r ruħ ta' dawk mitfuna. Fiċ-ċimiterju tal-addollorata fost il-ħafna obra, insibu l-qabar tal-korp tal-Pulizija li fih insibu mitfuna diversi membri tal-korp. Ta', ta kull sena, nar l-ewwel ħadd ta' Novembru, il-Korp tal-Pulizija jorganizza qudiesa b'suffraġi għall-erwieħ tal-Pulizija Mejtin. Il-qudiesa fil-kappella tal-ċimiterju tal-Addollorata tmexxiet mill kapillan tal-Korp u għalli attendew bosta membri immexxija mill komissarju tal-Pulizija Lorenz Kutajjar. Prezenti wkoll il-Ministru għall-Internu Sigurtà Nazzjonali Michael Farrugia. Wara l-Qudisa saret ċerimonja ħdejn il-qabar tal-Korp u ta' salut minn sezzjoni tal-Korp b'turija ta' rispett lejn il-membri tal-Korp illi ħallewna.